Il ġimgħa wara nofsinhar ħames persuni ta' nazzjonalità barranija tres u l-qorti akkużati b'sensiela ta' serqiet miż-żona ta' Taslima u l-Madwar. Dan mumenti biss wara li kummissarju tal-Pulizija Michael Kassar indirizza konferenza tal-aħbarijiet fejn ħabbar li l-fenomenu tas-serq li ħasad bosta familji fl-aħħar xhur issa ġie solvut. L-akkużati erba' rġiel mill-Polonja, il-Litwanja u l-Ġorġja u mara mill-Kirgistan inżammew arrestati wara li wieġbu mhux ħatja għal 28 serqa minn residenzi f'Taslima, San Ġiljan, il-Gżira, San Pawl il-Baħar u l-Pjeta. Betan it-varja bejn il-25 u l-49 sena, l-akkużati kienu mixrija b'involviment fi kriminalità organizzata u li kienu fil-possess soġġetti misruqa fost diversi reati oħra. Fil-qorti l-ispettur Fabian Fleri qal li l-imputati ġew arrestati wara operazzjoni twila u intensiva dwar il-15 serqa li seħħew din is-sena f'Taslima. U fisser kif tnejn minnhom ġew arrestati nhar l-erba' f'San Pawl il-Baħar waqt li kienu f'tan linja fil-waqt li tita l-oħra instabu f'appartament fil-qawra. Fl-istess appartament instabu diversi oġġetti misruqa fosthom ġejjellerija u arloġġi u numru ta' twievert u għodda li ntużaw f'dawn is-serqiet. L-ispettur Fleri qal ukoll li d-dokumenti ta' wieħed mill-akkużati kienu folots u għalhekk intbagħtu kampjuni tad-DNA u l-marki ta' swaba lejn il-Litwanja biex tiġi konfermata l-identità tiegħu. Fid-dawl tal-gravità tal-akkużi u l-biża' li l-imputati jaħarbu minn pajjiżna, il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Natasha Gallia Xiberras ċaħdet it-talba l-ħersim proviżorju u ordnat li l-akkużati jinżammu taħt arrest preventiv. Intant aktar kmien il-Kummissarju tal-Pulizija fisser kif l-aggressuri inqabdu front ħidma kollettiva tal-korp bl-involviment ta' diversi taqsimiet. Biżejjed ngħidilkom illi kull ġurnata f'dik l-erja kien qed ikolli ma' 30 pulizija. Illi mhijiex huwa numru konsiderevoli. U mhuwiex faċli biex tiġbor dak il-grupp ta' pulizija. Vol dire hawnhekk qed nagħti assigurazzjoni serħan ir-ras lill-pubbliku illi ma kienx minsi u ma kienx mitluq. U spjega kif minkejja lill-pubbliku se ta' ħaseb li l-pulizija mhux qed tagħmel xogħla, in-natura sensittiva tal-każ kienet titlob li l-ħidma ssir fiskiet bl-involviment ta' uffiċjali pajżana. Vera, illi stajna noħorġu nejdu x'aħna nagħmlu u xorta dawna jifqu, ovvjament għax kunu qed jibżgħu illi kunu aware minn dak li mill-azzjonijiet tagħna u xorta konna nwaqfu s-serq, però itwaqqaf is-serq għal perjodu u aħna ridna nwaqfu s-serq permanentement. L-investigazzjonijiet dwar is-serqiet mhux solvuti għadhom għaddejjin u l-Pulizija mhux teskludi l-involviment ta' persuni oħra mhux relatati mal-każijiet imsemmija.